B'mod uffiċjali ġie inawgurat il-kampus tal-Queen Mary University of London, magħruf aħjar bħala l-Iskola Medika ta' Barts ħdejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'investiment ta' 35 miljun euro. Ix-xogħol ta' kostruzzjoni fuq is-sit li se joffri edukazzjoni ta' klassi dinjija fil-qasam tas-saħħa tlesta fi 17-il xahar biss. Mifrux fuq 4 solari bi spazju ta' 8,000 metru kwadru, il-kampus se joffri spazju għal massimu ta' 800 student u se jikkumplementa ċ-ċentru tal-anatomija li nfetaħ fis-snin li għaddew bħala parti mill-investiment ta' Stewart Healthcare f'pajjiżna. F'diskors waqt il-ftuħ tal-Iskola Medika, il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif din l-iskola hija xhieda tal-impenn bejn il-Gvern, Queen Mary University u Stewart Healthcare. Qal li din l-istituzzjoni fil-Gżira Awċija tista' titqies bħala mhux biss laqgħa waħda fil-Gżejjer Maltin, iżda wkoll fil-Mediterran. Spjega wkoll li l-Gvern għażel li jmur kontra l-loġika li tgħid li l-aħjar u l-aqwa investimenti l-ewwel isiru f'Malta u mbagħad f'Għawdex. Saħaq li f'dan il-każ l-aqwa investiment waħdini ta' kull żmien fl-edukazzjoni medika sar proprju f'Għawdex. Qegħdin f'sitwazzjoni issa fejn fil-waqt li Għawdex is-soltu kien jagħmel irid jiġri t-tiġrija biex jilaħħaq ma' Malta, f'dan il-każ issa aħna bħala Malta rridu nlaħqu Għawdex bil-faċilitajiet li jaw. U għalhekk hemmhekk tidħol il-responsabilità tagħna bħala Gvern. Joseph Muscat qal li jittama li permezz ta' din l-iskola medika, l-istudenti anka wara li jgradwaw ħarsu lura lejn il-Gżira Awċija, mhux biss bħala l-post fejn ħadu l-edukazzjoni tal-ogħla livell, iżda bħala dar li għadha pitada jkunu jridu jirritornaw fiha. Semma wkoll il-pass li jmiss huwa li l-istudenti f'Malta wkoll igawdu minn proġett tal-ogħla livell simili għal Għawdex. F'dan il-kuntest semma l-pjan imħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li tinbena skola medika ġdida għall-Università ta' Malta. Għawdex għandhom xi ħaġa aħjar minn Malta, naħseb li għandhom xi ħaġa aħjar mill-postijiet kollha fil-Mediterran u issa Malta jrid ikollha posta jibdas hawnhekk. Id-dekan tal-edukazzjoni fl-Iskola ta' Barts, il-Professur Anthony Warrens qal li proġett bħal dan kellu bżonn il-kontribuzzjoni ta' ħafna nies. Huwa ringrazzjahom fisem l-istudenti kif ukoll fisem il-pazjenti li fil-futur mhux imbagħad se jkunu qegħdin jibbenefikaw mill-kura li se tingħatalhom minn professjonisti li jkunu studjaw f'din l-istituzzjoni. Min-naħa tiegħu, il-kap eżekuttiv ta' Stewart Healthcare, Ralph Della Torre, spjega li din l-iskola hija biss parti oħra minn ħolqa f'viżjoni li Stewart għandha li flimkien mal-Gvern Malti tagħmel minn Għawdex l-aqwa post fil-Mediterran għall-kura medika. We're not yet content until we have completed the whole picture of making Gozo the #1 destination for healthcare in this part of the world. We will not rest. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.